epiċi klassiċi bħal Paradise Lost ta' John Milton huma altru minn ktieb magħluq, tant li bosta artisti jiftħu dawn it-testi għall-interpretazzjonijiet ġodda. Din kienet il-motivazzjoni ewlenija tal-artist viżiv Patrick Fenech, li fil-wirja multimedjali diss titlaq mit-test klassiku sabiex tgħaddi għal sħarriġ fl-oqsma tal-etika ambientali u l-filosofija. Il-fazi tal-karriera tiegħi ħassejt li l-arti tiegħi tesprimi wkoll ċertu affarijiet attitudni fuq l-ambjent. Nafu li preżentement id-dinja għaddejja minn taqlib fis-sens li qed nużaw ħafna riżorsi, qed ninkwinaw l-arja iktar hemm biċċiet tal-plastik fil-baħar milli hemm ħud. Allura li qed nitkellem fuq huwa diżastru ambjentali. Unħoss li mill-biċċiet li għamilna hawnhekk u li tellajna bis-saħħa wkoll tal-spazju kreattiv u taħt id-direzzjoni tal-kuratriċi Andrea Hilger. Daw l-installazzjonijiet jitkellmu propju fuq hekk. L-importanti ta' din l-esibizzjoni huwa li n-nies li jidħlu speċjalment iż-żgħaża u ż-żgħar isaqsu ċertu domandi biex ikunu iktar konxi ta' dawn l-affarijiet ta' dad-diżastri li l-bniedem qed jagħmel lill-ekoloġija. Hawnhekk qegħdin fl-ispazju numru 3, it-titolu hawnhekk huwa Disruption. Fejn għandek ukoll ir-rwol interessanti tal-kamera. Jiġifieri minn banda waħda għandek il-kamera plastika li niżlu taħt il-baħar biex nieħdu r-ritratti u di nużawha onarmuha. Però fl-istess ħin il-kamera wkoll hija verament importanti biex nikkonoxxu il-ħsara li qed tiġi li qed issir fuq l-ambjent, speċjalment l-ambjent marittimu, l-ambjent għall-baħar. Din għall-biċċa xogħol hija interessanti għax dawn huma biċċiet li għandi jien id-dar tiegħi ħafna minnhom oġġetti li ntremew, ħafna minnhom li nsib xi auction li mmulaw, xi ġugarelli wkoll tat-tifel tiegħi, fejn mbagħad l-idea hija li noħloq kif jindika l-ktieb ukoll l-effett tat-tkeċija mill-ġnien tal-Eden, mill-paradis ta' Adam u Eva. Fil-fatt l-oġġetti juru li m'hemmx fil taħsib partikolari imma qegħdin biex ngħidlek imħawdin ma' xulxin, għax id-dinja hija imħawda wkoll u jagħtu effett drammatiku meta jiġu ma' xulxin. Ara għandek dak li ngħidulu miksaġ, għandek a nice mixture ta' dawn l-elementi kollha li meta wieħed ħares liha, you know, jibda jsaqsi ċertu mistoqsijiet u anke forsi jieħu gost jara l-element individwali wkoll. Jiena wkoll dejjem tip ta' bniedem li nħobb nevolvi x-xogħol tiegħi. Jiġifieri għalkemm għandna referenzi għal fotografija pura, ovvjament jiena bdejt mid-disciplina tal-fotografija u anki disin, imma illum il-ġurnata hemm ħafna metodi oħrajn, ħafna teknika tal-video computers, teknika digitali, li hija wkoll interessanti u toffri żbok għal you know, għal elementi ġodda. U dawn huma interessanti disciplini varji li llum ngħidulhom il-multimedia insomma, li wieħed jista' juża you know, biex jesprimi ċertu affarijiet. This is connecting the work from the curator to the artist is only a connecting and point for the idea. The idea is from the artist and the curator make the point. Dal-istadju ta' ħajti nixtieq nagħmel kontribut lejn l-ekoloġija, lejn l-ambjent,
biex uridu nibżaw veru għal-pjaneta tagħna għax qed literalment qed intuha bissieq. U jekk intuha bissieq ħaddu l-kontrina.